Inħoss li pajjiżna għandu bżonn ftit ħsibijiet fit-tul il-ninħeġġeġ lil politiċi biex iwettqu pjan strateġiku għal Malta u Għawdex. Hekk qal l-ekonomista John C. Grech waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad fuq Net Television fejn esprima wkoll it-tħassib tiegħu li r-ritmu tal-ekonomija għaddej tajjeb iżda ħadd mu jiddiriġiha lejn fejn suppost irridu tmur. Fl-opinjoni tiegħi hemm daqsxejn problema għaliex inħoss li r-ritmu tal-ekonomija tant għaddej b'ritmu qawwi li xi kultant I get the feeling li it is freewheeling. Xiġifieri freewheeling? Freewheeling li ħadd ma tikkontrolla. John C. Grech qal li bil-pjan strateġiku ikollna viżjoni fit-tul ta' fejn irridu naslu, xi ħaġa li ilu jitkellem dwar għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. B'hekk biss jista' pajjiżna jkollu direzzjoni fit-tul ta' fejn irridu naslu. Qal li jinkwieta meta jara li l-politiku iħares biss għall-elezzjoni ġenerali li tkun tmiss u allura jaf ma jkollux il-ħsieb fit-tul. L-ekonomista tenna li f'dan il-pjan strateġiku irid tkun involut kulħadd, inkluż l-imsieħba soċjali kollha. Il-pajjiż irid ikollu viżjoni u l-pajjiż irid ikollu roadmap li jfisser li dal-proċess ta' strategic thinking irid ikun fih irid ikun involuti is-social partners ukoll. Min-naħa tiegħu, id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia wkoll irrikonoxxa l-ħtieġa tal-pjan fit-tul li tantu meħtieġ għall-ekonomija Maltija. Għandek indikaturi makroekonomiċi illi illum huma pożittivi. Aħna qed ngħidu li jkun hemm strateġija. Joe Farrugia tenna li l-ippjanar jitlob mill-Gvern li jantiċipa kif l-iżvilupp ekonomiku jista' jħalli impatt fuq il-poplu bħal fis-sitwazzjoni tal-kiri minħabba l-influss ta' barranin li qed jiġu jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna. L-ippjanaru li tgħid tisma' jekk aħna ippjanajna illi jkollna żieda fil-popolazzjoni kif fil-fatt qed ikollna u din ħadd irrikjedi boost fil-bini, tantiċipa l-impatt x'ħajkun fuq il-kirjiet, l-impatt x'ħajkun fuq il-prezz tal-proprjetajiet, l-impatt x'ħajkun fuq il-pagi, l-infrastruttura tibda taħseb inqabel. John C. Grech qal li hu importanti li xi ħadd jagħmel dan il-pjan fit-tul u jekk jista' jkun min jagħmlu m'għandux ħares lejh biss mill-lenti politika. Spjega li jekk wieħed jibqa' jaħseb biss bil-kappell tal-partiti politiċi, il-ħsibijiet mhux se jkunu fatwali. L-ekonomista esprima tħassib tiegħu wkoll għal mod kif isemm Malta qed jidher mal-barranin, kompla l-mod kif qed iseħħu l-affarijiet f'pajjiżna qed ikunu aktar imtabnin milli ċari, bħal pereżempju kif ġie trattat il-każ tal-Bank Pilatus u anke l-allegazzjonijiet ta' ħasil tal-flus. Fil-passat meta Malta kienet qed tibni profil fil-qasam finanzjarju kellu jaħdem ferm aktar għax pajjiżna u wieħed żgħir u mingħajr l-ebda profil. Iżda b'dak li smajna fl-aħħar snin jista' jitħassar ix-xogħol kollu li sar.